It-temperatura f'pajjiżna komplet tiżdied u dan wassal lin-nies joħorġu għax-xemx. Iżda kollha żammew mat-talbiet tal-awtoritajiet tas-saħħa. Diversi persuni ddeċidew li joħorġu għal passiġġata jew imorru fuq bajja u kollha deru li qed iżommu d-distanza mitluba ta' 2 metri. Dan filwaqt li kull grupp ma kienx ikbar minn 4 persuni. Fejn jitlu l-ħwienet tal-ikel jidher ukoll li r-regolamenti qed jinżammu tant li fejn kien hemm il-kju, id-distanza nżammet ukoll bin-nies jintalbu jilbsu l-maskli qabel jitlu ġewwa. F'diversi postijiet kienu nnotati wkoll qatt ta' pulizija li kienu qed iduru jaraw lin-nies qed isegwu l-avviż legali maħruġ mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika dik li jgħid li kull persuna li tkun fi grupp ta' aktar minn 4 jingħataw multa ta' 100 euro. Intant numru ta' pulizija wettqu l-kontrolli fit-toroq ta' Malta u Għawdex. Dan wassal biex inħarġu total ta' 109 multi b'79 minnhom ikunu għal sewqan eċċessiv. Fost il-multi li nħarġu kien hemm vettura tal-għamla BMW illi fit-triq Kennedy f'San Pawl il-Baħar laħqet il-128 km fis-sija f'żona ta' 70 km fis-sija. Dan apparti 20 taħrika oħra għal sewqan eċċessiv din l-istess triq. Il-pulizija wettqet ukoll kontrolli u spezzjonijiet fi triq Bormla Żejtun bit-total tal-multi jilħaq is-26. Hawnhekk kienet taħrika lil sewwieq ta' vettura tat-T BMW li kien qed isuq b'100 km fis-sija f'żona ta' 50 km fis-sija. Fi triq Louis Wettinger il-Mellieħa ħarġu 32 taħrika għal sewqan eċċessiv bl-ogħla veloċità tkun dik ta' mutur Kawasaki b'100 u 100 km fis-sija f'żona ta' 60 km fis-sija. Ingħataw ukoll 30 kontravenzjoni għal irregolitajiet oħra fosthom vetturi mingħajr numru tar-reġistrazzjoni, twieqi tinted u sewqan bla liċenzja fost oħrajn.